Enerġija, attenzjoni, entużjażmu, eċitamentu, fer huma fost l-emozzjonijiet li esprimew it-tfal li attendew għat-nedija tal-ktieb nimirħu fil-kitba u fl-arti. Ktieb magħmul mit-tfal għat-tfal. Ktieb li jinkludi fih stejjer kif ukoll xogħlijiet li saru fil-klassijiet minn studenti ta' bejn l-ewwel u s-sitt sena tal-primarja. Ma fihx biss kitbiet bil-Malti żdanke taħlita ta' kontribuzzjonijiet letterarji bl-Ingliż. L-attività tellat bej sitt skejjel tal-primarja differenti li jiffurmaw parti mill-kulleġġ Marija Reġina. Minn barra t-nedija tal-ktieb kienu organizzati bost attivitajiet relatati mal-promozzjoni tal-edukazzjoni. All-attività tenda l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo li għal darb'oħra fisser l-importanza ta' aktar qari minn età żgħira. Saħaq il-bżonn iktar involviment mill-ġenituri biex it-tfal jidħlu aktar fid-dinja tal-edukazzjoni. Intant it-nedija ta' dan il-ktieb hija waħda fost diversi inizjattivi li saru fl-aħħar xhur biex il-qari isir parti integrali mill-ħajja tat-tfal.